affarijiet li mhux suppost qed nitfgħuhom hemm, allura ħajamlu lkom reċita sejra biex jifakrukom fejn għandna nitfgħu l-affarijiet. Mela għandna lil Maja li sejra titfa' tixju maħmuġa ġol-borza l-ħadra. Mux xorborza l-ħadra, xorborza l-sowda, għajdik tixju maħmuġa. Tixju maħmuġin ġo sewda. Issa għandna lil Karimu lil Eliza li sejrin jitfgħu il-Betris ġol-borza l-ħadra. Stella, mux xorborza l-ħadra, ġodda zbiet tal-Betris. Fawom, xtax dawk jirku naqra, għaxu ma nifawom ġol-borza l-ħadra, għanna l-Betri din apposta l-skola. Imbat għanna li ġoj u l-rowan, u ġoj qed jikol jogurt, it-tazza maħmuġa, u se titfaħħa fil-borza l-ħadra. Stella, l-ewwel tittaħsilhom bat titfaħħa fil-borza l-ħadra. Iwa. L-ewwel naħsluhom it-tazzi tal-yogurt saqsu lit-teacher tmorru t-toilet qassluhom l-ilma sew biex juttawhom u mbagħad nitfgħuhom ġol-boros il-ħodor ma nħalluhomx imdekkin. X'għandek ġandek tappijiet? Fortin sow fit-tappijiet. Fejn għandna nagħmluhom it-tappijiet ċeri? Ġol-boros. Il-kureturi. Mela importanti wkoll it-tappijiet ma nitfgħuhomx fil-boros il-ħodor, imma nitfgħuhom għat-tapposta fil-borza tat-tappijiet.